F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-serata tajba minn ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ser nospita attivista tal-klima, Christine N. Deasy. Għal Christine fuq il-kwistjoni tal-klima, l-iktar ħaġa inkwetanti hija li ħafna jafu li huma parti mill-problema imma xorta jibqgħu ma jagħmlu xejn biex ibidlu s-sitwazzjoni. Fuq livell personali, Christine ma taċċettax min ħares lejha bħala miskina jew ħasra. Il-lejla ma' Christine irrid nitkellem fuq il-futur, irrid nisma' minn għandha fejn tara minn hawn u 10 snin oħra. Prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Flexis Fortify. Għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Is-serata tajba u nilqakom għal prime time illum 23 ta' frar, 5 ijiem il-bot milli jispiċċat in-nixar tas-sena diġà. Wasal il-ħin biex illaqakom mal-mistidna tiegħi l-lejla. Kienet għadha l-iskola primarja meta rrealizzat b'xi problema għandna bil-klima. F'Settembru li għadda fil-Parlament Malti tat diskors imqanqal fejn spjegat kif hi personalment qiegħda fi żvantaġġ mill-kumplament tal-Maltin. Nilqa' miegħi lil Christine N. Deasy. Is-serata tajba. Kif int? All right, grazzi tal-istedina. Jiena l-qajtek b'naqra Ricky Martin. Għax qaluli li inti fan. Kien naħseb l-ewwel crush tiegħi, mhux naħseb hekk, kien l-ewwel crush tiegħi. Kelli dawk it-3 snin hekk kont ngħid kemm nixtieq niżewġ il-Ricky Martin. Ovvjament we all know li ma ġrax. Christine għandi bżonn ftit dettalji biex nirreġistrak. Issa ikun jom? Christine N. Deasy. Christine N. Deasy. Data ta' twelid? 19 ta' Mejju 1997. 19 ta' Mejju 1997. Inti tiġi? Taurus. Taurus. Normalment nisa mimlijin determinazzjoni, indipendenti. Żejjed kultant. U xi kultant kemm xejn rashom jibsa. Taqbel? Naħseb kieku għaw tal-familja u sħabi jgħidulek classic Il-qattel musbar fuq rasu. definition ta' Christine, classic definition ta' Taurus. Żgur. Fejn qed imwilda, Christine? Pjeta. Pjeta, residenti, Raħa ġdid. professjoni, Attivista tal-klima. attivista tal-klima. Christine, meta bilna riċerka fuqek, għalunna li mill-iskola primarja kont dejjem b'ħafna inizjattiva u dejjem tara x'ħat organizza u x'ħat tagħmel. Jien kont xtejdilhaw. Dik li naqla l-inkwiet għal sħabi. Troublemaker? Le, ma eżempju kont jien li għettilhom biex nibdew nagħmlu kiena jidħlu l-Bring Insights. U niftakar l-sister għax jien kont imur church school għettila għax ma nagħmlux fil-klassijiet Bring Insights. Tila at least jitgħallmu tfal Kif jisseparaw kif l-iskart? jissaparaw l-iskart u jagħmlu għad-dar. Li kienet għadha xi ħaġa ġdida għal dak Eżatt, iż-żmien. għadda qed ngħidu early 2000s. Early 2000. Ġifieri irnexxielna għax niftakar konna l-ewwel skola li ħadna l-ekoskola. Ġifieri għadhom sal-ġurnata tal-lum, St. Joseph. L-inizjattiva Iva. baqgħet mexja. Chris, kienet laqgħa tal-iskola primarja Iva. fejn sar diskors fuq il-klima li vera kien impressjonanti. Eżatt, kien jiena nimpressjona ruħi mal-ajr. U għadni. Imma dakinhar niftakar kienu qalu għandna li l-ozone layer kien qed jiddiżintegra. U jiena niftakar għolej subajja, għettila ġifieri x'nistgħu nagħmlu biex. Għalti eżempju niżaw sprays ta' xar, niftakar morna mant il-hairdresser u għettila marri spray ta' ġorazijin. Għalt li għalfej ma tri spray, għettila ħabbon l-ozone layer. U bqajt. Għad nisissek immur għand hairdresser li niprofa kemm nistaħabba dal-affarijiet, nuża l-affarijiet tiegħi. Noqgħod attenta u nużaw sprays, kollox vegan jekk jista' jkun u kollox plant-based.
biex inqas fumes, inqas noxious fumes. Chris, f'Settembru li għadda kien il-ħamis 22 ta' Settembru, inti tajt diskors imqanqal ħafna fil-Parlament. Qabel ma nitkellmu fuq il-kontenut tad-diskors. Viva? Nixtieq nieħdok il-momenti ta' qabel wasalt il-Parlament. Eżatt. Fit-triqtek lejn il-Parlament fit-22 ta' Settembru x'beda dej minn rasek? L-ewwel ħaġa ovvja li ma naqgħodx ċajt. Dik dejjem. L-ewwel speech tiegħek li qatt fid-dinja, tipo l-ewwel speech li qatt tagħmel f'ħajtek. Ħatibża. Moment importanti. Imma naħseb l-iktar li bdejt nara dakinhar kien li kont l-ewwel mara b'diżabilità li ħadd tidħol il-Parlament u tagħmel speech. Orrejt, minix ma kontx l-ewwel persuna b'diżabilità, għax dak l-onur Oliver Xikluna ġifieri. Imma kont l-ewwel mara, allura għandek naqa' pressure żejjed għax taf li n-nisem barra taħarsu lejk. Fuq is-sitwazzjoni tal-klima, Chris, inti tkellimt li inti personalment edha fi żvantaġġ mill-kumplament tal-popolazzjoni. Huwa diffiċli għal persuna b'diżabilità biex toħroġ mid-dar jew biex tmur x'imkien. Allura ninsabu fi żvantaġġ, sfortunatament. Orrajt, ċertament li ikun hawn mekkaniżmi u affarijiet, imma still taħseb. Id-dinja, jiena ngħid, id-dinja ma kienx maħluq għalina. Ġejna wara. Allura mbagħad ovvjament dejjem trid tiġi upgradeata. Eżatt. X'irrabjak fil-ħajja, Chris? Ara, hemm ħafna l-affarijiet. Imma naħseb fejn meta titkellem fuq klima li li tirrabjani hija li n-nies jafu li hawn problema għax eżempju bħalissa jafu li mhuwiex it-temp mhix suppost li jasħana. Imma jgħidu Għajna bisħana sa letteralment nofsi għan-nar. Eżatt, ġifieri it makes no sense li għamilna sa nofsi għan-nar bisħana u kważi noħorġu jien l-ewwel waħda bil-komma qasira. Rajt intervista tiegħek u fil-fatt inti fl-intervista kont ktibtek. Ħafna ma jagħtux każ, jafu x'in il-problema, jafu li huma parti mill-problema, però jażlu li jibqgħu parti mill-problema. U ekku, sfortunatament dik kienet race, għax peress li jiena wkoll human rights activist, kont kellimt fuq razzizmu. Imma ifhem f'kollox f'kull aspett li noħsib jien razzizmu, klima, jien iktar fuq il-klima. N-nies jafu law il-problemi u xorta. Aw ukoll il-perspettiva u l-opinjoni li nies jgħidu l huwija jiena waħda x'differenza ħa nagħmel. Ukoll, imma tibda x'imkien. Fis-sens, eżempju, all right, forsi ngħid, jien qabel kont ngħid, issa jiena billi eżempju naqleb plant-based. Sen jieħu, jien ħan iċċaħħat, imma Fil-fatt voċifera ħafna inti fuq dal-fatt li d-dieta tagħna trid tkun iktar bbażata fuq il-pjanti milli fuq il-laħam. L-ewwel ħaġa iktar healthy. Għax il-processed meats tal-bliħ l-ħsara li jagħmlu ġifieri. Imma l-iktar tittara kollox anke l-impatt fuq l-ambjent, il-fumes, ġifieri, Imma sfortunatament la rridu ngħixu mingħajr karozzi, la rridu ngħixu mingħajr red meat. Christine, meta titkellem il-ħin kollu turi apprezzament għan-nies ta' madwarek, għan-nies li jissapportjaw. Ifhem, għandi ngħidilhom grupp, tribe ngħidilhom jiena, ommi, għandi best friend tiegħi, għandi l-mentor tiegħi, ġifieri li I'm in good hands. Għandi u għal-ħars ma jkunx hekk bil-problemi li naqla, mhux naqla, imma jiena tip ta' persuna nħobb kollox perfett. Allura jekk ħanagħmel xi ħaġa, jew ħanagħmilha sew, jew ma ħanagħmel xejn. Fis-sens jekk ħammur fuq television, irid inkun preparat. Eżempju sakemm ġejta u sakemm qed nibgħat il-best friend tiegħi qed nibża, ħammut. All right, ma ġietx miegħi, ma setax. Imma still,
tibat, il-mami l-istess. Actually il-mami jienet tila biex ma tiġix. Biex iżomru ħakna iktar kalma, xekunaw iktar. Għax il-mami taċċitaru aktar minni mbagħad. Allora mbagħad tibda tella l-ansjetà inti. Eżatt. Chris, fadlinna 30 sekonda biss. All right? Biex nagħmlu naqra ġejt illum ukoll. Ftit prattiċi, sempliċi d-dar li jekk nipprattikaw kull wieħed waħda minna, ħanamlu impatt kbir fuq l-ambjent, impatt kbir fuq il-klima. Mela, ħanitkellem fuq x'nagħmel jien. Iktar plant-based meals, mhux li ma tkolx protein stax, mhix xejn ukoll. Tissepara l-iskart, all right, forsi tgħid li m'għandix spazju. Għal kollox insibu spazju. Għall-imbarazz it-trinkets insibu spazju. Għal 4 garbage bags. U tielet, u l-iktar naħseb importanti li nippratika ħafna, għal min ħobb il-ħwejjeġ, u naf li inti wkoll ġieli tkellimt fuq kellek mistiedin oħra, thrifting u sustainable materials meta jidħol ħwejjeġ. Ġempjina nilbes ħafna second hand clothes. U min jgħid li titkellimx ta' li tilbes second hand. Ma sibx hija xi ħaġa ħażina jien. Eżempju għandi ħwejjeġ, il-ġimel tagħhom huma second hand. Imma ħaw din il-perspettiva li għax second hand. Tkun qed terġa' tuża r-riżorsi ġifieri fir-realtà m'hemm xejn aħjar minn hekk hux. Le. Kristin, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla u għax naf li inti tikol plant-based għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' prodotti Hello V li pratikament huwa vegan cheese. Għalik ukoll għandna wkoll prodotti berokka biex dejjem taffronta l-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku kif ukoll bl-akbar konċentrazzjoni u biex dejjem talaq il-ġurnata tiegħek bl-aħjar mod, għalik għandna wkoll selezzjoni sabiħa ta' tejjiet naturali, yogiti. Fl-aħħar iżda mhux l-inqas grazzi għal Sera Bajjati kif ukoll Sky Spirit Fitness Lounge li għandna ktib bil-fuq minn 40 riċetta li kollha kemm huma vera tajbin imma vera healthy, ġifieri żgur li ħadd gost tippreparhom. Grazzi u sera ta' tajba, Chris. Grazzi lilek tal-istedina. Il-lejl tajjeb. Lilkom it-telespettaturi ngħidilkom biex teqgħu hemmhekk ħammorru waqfa żejra ta' riklami kif niġu lura kollegament mat-tabiba ta' Primetime Dr. Kristin Buħaġar u mbagħad nilagħbu kontra 30 sekonda. Total Tools, super on quality, super on price. Cordless impact wrench, 20 volts lithium-ion battery, complete basket, żewġ batteries u charger, għal prezz ta' €246. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. St. Thomas Hospital is the newest and one of the most advanced hospitals in Malta, equipped with cutting-edge technology and state-of-the-art equipment. Our 3 operating theatres, radiology department, inpatient and outpatient services are here to take care of you. This is St. Thomas Hospital. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbours around us. We are Cosmopolitan Developments. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal Primetime wasal il-ħin issa biex nagħmlu kollegament mat-tabiba ta' Primetime, Dr. Kristin Buħaġar. Merħba, jiena Kristin Buħaġar, tabiba u direttriċi fl-Isptar St. Thomas. Illum se nitkellem fuq operazzjoni li kemm jgħaddi żmien qed issir dejjem iktar komuni, il-vasectomy. Din hija proċedura operattiva u kontraċettiva li ssir fuq l-irġiel biex twaqqaf lil dak li jkun milli jkollu tfal. Din l-operazzjoni ssir wara konsultazzjoni ma' urologu li huwa speċjalist tas-saħħa tal-irġiel. Il-vasectomy hija operazzjoni żgħira li ssir taħt l-oppju lokali u tkun lesta f'nofsija. Dakinhar stess, il-pazjent ikun jista' jmur id-dar
u l-għada ikun jista' jidħol għax-xogħol mingħajr ħafna strapazz. Ser nispjega fuq kif issir din il-proċedura. Wara li l-ispeċjalist jipprepara lill-pazjent għal vasektomi, japplika l-loppju lokali b'siringa rqieqa fuq l-iskrotu. Ukoll jintuża spray tal-loppju. Jagħmel qasma żgħira fejn għamel il-loppju u jsib l-sperm duct li huwa dak il-pipe li jwassal l-isperma minn ġo testikoli għal barra. Dan il-pipe mbagħad jinqata' u ż-żewġ titruf ta' dan il-pipe jingħalqu b'ħajta. Hemm żewġ sperm ducts u għalhekk l-urologu jsib l-sperm duct ieħor minn ġo l-istess qasma u jaqtaw ukoll. Jerġa' jirrepeti l-proċedura fuq l-sperm duct ieħor. Il-qasma hi tant żgħira li ħafna drabi ma jkunx hemm bżonn punti. Wara l-operazzjoni tingħata underwear għal tapposta bħala support u tkun tista' tmur id-dar. X'komplikazzjonijiet wieħed għandu jistenna? Komplikazzjonijiet wara l-proċedura huma ġieħ u nefħa fl-iskrotu. Wara 3 ġimgħat importanti li tagħmel it-test tal-sperm count biex naraw jekk hemm passaġġ tal-isperma għal barra. Din il-proċedura hija proċedura kontraċettiva u għalhekk għandha ssir b'intenzjoni permanenti. Ġifieri, jekk wara dak li jkun jagħmel il-vasektomi jiddeċiedi li jrid ikollu tfal, din il-proċedura tista' tiġi riversata. Issirlu operazzjoni żgħira oħra u tiġi riversata l-vasektomi. Għalkemm imbagħad il-rata ta' suċċess ta' konċepiment hija baxxa u iktar kemm jgħaddi żmien iktar titbaxxa r-rata. Għalhekk idealment din il-proċedura l-vasektomi issir minn irġiel li huma deċiżi li huma tal-inqas ta' mezza età u li diġà għandhom familja. Importanti li din id-deċiżjoni tittieħed flimkien mal-partner tiegħek. Wara l-vasektomi inti xorta predispost għal mart trasmess sesswalment. Allura xorta importanti li tilbes kondom u tieħu prekawzjonijiet oħra. Għandek it-tarbija bimnieħer imblukkat? Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, magħmul mill-ilma baħar, jelimina l-konġestjoni fl-imnieħer tat-trabi biex ikunu jistgħu jieħdu nifs aħjar. Għalhekk il-maġġoranza tal-ommijiet Maltin jażlu Sterimar għal uliedhom. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Sterimar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem aqra l-istruzzjonijiet u l-foljett li ssib mal-prodott qabel l-użu. Ir-regoli ta' kontra 30 sekonda drajtuhom tajjeb, 30 sekonda d-dispożizzjoni tagħkom, 7 domandi fidejja, 5 risposti tajbin qabel jiskadi l-ħin u l-jackpot fi flus cash. Isir tagħkom jekk ma jaslux il-5 risposti tajbin, il-jackpot imbagħad jinteret tat-telefonata li jmiss. Is-sera tat-tajba minn hemm? Hello, Nadine. Nadine, li ma setta domandi tixtieq mis-set numru 1 sa set numru 10? Number 4. Is-set numru 4. Nadine, bil-jackpot tiegħek, bl-għażla tiegħek, il-jackpot ser jiżdied b'10 €. Nfakkrek li n-notar ikun attent ħafna għalli ma risposta ser it-tieni għalhekk qgħod attenta x'tgħidli wara li npoġġilek id-domanda. Il-30 sekonda tiegħek telqu issa. Awguri. Thank you. It-tifla tiegħu tibda bil-B. Bintu. Proset. X'inhu nofs 130? 65. Proset. F'liema belt f'Malta tiġi ċelebrata il-festa ta' Kristu Re. Fil-mitoloġija Grika min kien l-alla tal-baħar u t-terremoti, Poseidon jew Zeus? Poseidon. Proset. Liema kantanta ħarġet il-kanzunetta famuża u spiċċa il-ħin, m'hemmx tagħmel. Il-ħin għad-dispożizzjoni ta' lejla wkoll spiċċa l-jackpot ba' hawnhekk u ħankomplu nilagħbu kontra 30 sekonda fil-ġranet li ġejjin. Jien minn hawnhekk nixtieq ngħid grazzi lil Zara ħadu ħsieb jipprovduli l-ħwejjeġ u minn hawnhekk nixtieq ngħidilkom ukoll li llum jekk titru fil-paġna ta' Facebook tiegħi ser tiltaqgħu mar-rebbieħa li kellna l-kompetizzjoni flimkien ma' Purina Proplen. Għamilnilkom sejħa fil-ġimgħat li għaddew biex intom tibatunna ritratti tal-klip ta' testakom bit-tema tal-Karnival. Illum fuq il-paġna ta' Facebook tistgħu taraw naqra min kienu r-rebbieħa. Tinkwitawx kompetizzjoni oħra ma' Purina Proplen ser titħabbar ftit tal-ġranet oħra, ġifieri komplu seguna. Jien nixtieqlkom il-kumplament ta' serata it-tajba, il-lejl it-tajjeb u niltaqgħu għada. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal
This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. Flexis Fortify. Għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Primetime jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.